Kont vera kwieta u nerdu kollox, imma Inti kont l-imriħel? bla tal-bajda kont. Tal-bajda, ma xafejt, għaddili minn moħli forsi kont skola moħti ma xafejt. Le, bla tal-bajda kont. Maria Reġina. Maria Reġina. U jina ħat ma jiftakarni mill-iskola. Xin tant kont kwieta, jien tant kont nisti li laqqas as pageants tal-iskola, ma as konti kolli l-kuraċ immur niprezenta li l-nifsi. U bħġ ġara? Dejjem xtaqt. Imma qatt ma kelli l-gazz għax kelli self-esteem. Zibel kien. Dizastru. Imbagħad meta kbirt mort. X'kien il-kawża minn fejn ġie self-esteem diżastru? Jiena dejjem kont narani kien, dejjem kont narani jinqas minn ħaddieħor, ma nafx minn fejn ġiet. It could have been something li għamlu għommi u missieri. Jiena ħanilek x'kelli ma. Jiena Ma missierek mill-li nisma' jien kont il-memmi tajnej. Le, tnej ta' imma jien dejjem ngħidilhom jien għandi joħti kbar, mbagħad kien hemm jien u mbagħad ġi żgħir u żgħir inħobbu ħafna wkoll, imma kienu qalu li ħatta bi kbira meta ġi żgħir. Għax ma bajtx iż-żgħira jien, jista' jkun li kienet dik ma insomma jien kelli inferiority complex kbir, allura l-iskola qatt ma kont nagħmel xejn. Laqas qatt ma kont nagħmel play u xi ħaġa, ma dejjem xtaqt, dejjem kont nilbes niftakar ommi kienet taqsali xorri qasir. Kont nilbes kien ikollhom dubletta taħt. Kont nagħmlu ma' rasi niftakarni u noqgħod quddiem il-mera u t-parsi qed nippreżenta. Fimt? U dak iż-żmien ma kienet impossibbli, għax dak iż-żmien kien jeżisti station wieħed biss, il-PBS kien ikun hemm sibtiet flimkien u hekk. U dejjem qed parsi qed nippreżenta waħdi, ma qatt ma kont nobsor li ħanna sal għaliha. Ġifieri, x-xewqa tiegħek li tkun fix-showbiz kienet ukoll bħala preżentatriċi, ma mhux bħala kantanta. Ġeneralment bħala kantanta jew żeffina jew attriċi, preżentatriċi li tkun. Jiena xtaqt inkun attriċi, bdejt hekk mort id-drama school għamilt acting. Fejn mort inti? Min mort l-imtada. Kienet id-drama jon. Min kien mexxija? Għana kienu John Alfred Mallija, John Soda, Manuel Kawki, Carmen u Aquilina, la jaffirlu, jien kont ma laqwa ġifri, u jien għatnejlek jek namel ħaġa 4 snin, ma fallejt wahda, li fl-axħar ġimma kont honeymoon, ġifri, u morta kolla. U batt il-teatru, battu biex nġġieled di self-esteem bil-Malti mnejjek li kelli jien, għax kont ħazina ġa, bil-ma għek tajli inti l-ħajja ħaġa li għamilt teatru, mbatt along the way jien ma skoprejt. Għal-kem jien kont nemmen minna li teatru kien li ktaħġa l-ħobb, ma paqax. Ġera kem jgħidu t-twilet attriċi u t-tqpa ek. Along the way tlifta naqra, ma baqax il-passjoni tijaj. Li niprezenti ħebat, niħu pjaċiru li nikrea u ek u namel imma l-acting da, ma jista' jkun għax forsi ġilitta bil-presenting, allura jisni xorta nifulfilja. Il-watershed moment kien meta d-deċidejt li ħatmur. Mort teatru, mort il-mtada, le laqasem ta' ma ġibta bizmin. Inti t-nejlek x'kien il-change tijaj? Mela. Laqasem, meta twilet it-tifel. Meta twilet it-tifel tijaj il-kbir kont l-ewel darba xin dejjem maqdar li l-nifsi kont, minn meta kont zaħira. U dejjem kont narani kera u bla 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 u qatt ma kont proud b'xi ħaġa li għamilt jien. Meta twilet Matthew, niftakar mort bil-prem taf kif ikun hemm il-word kollha. U kienet il-babies kollha u kienet l-ewwel darba li ħassejt feeling li jiena għandi l-aqwa ħaġa għaw. U dik bitlit li jien il-kbir bidi l-perspettiva tajti jien najt li kukum ma kellix lilu laqas edha fuq television, id-dak iżmin kon naħdem mal-gvern, u mbagħad waqaft bil-maternity leave u mbagħad bih tħalt l-università nistudja, bdejt niproduċi u hekk. Allura ħafna li jgħidu li nibża jkolli tfal, pereżempju għax nibża li taqaf li l-karriera, jista' jkun fil-każ tiegħi ma kienx inħobb ngħidax u tani ħafna imma ħafna mħabba l-ħajja biex nurriħxa u biex namlu proud. U dak niftakar il-ġurnata fil-għaxija edha miexja u qed naraħ u qed ngħidha. L-ewwel darba li tiegħi l-aqwa. Dik l-ewwel darba li ħassejtu dak il-feeling, dik kienet iċ-change naħseb. Wow. Vera, tataf kem da bidinni, un bat u tani l-fiduċa biex qed ngħidlek ma bdejn nistudja, bdejn nagħmel programmi waħdi. U kont taħdem mal-gvern? Kont naħdem, jiena mill 7 snin naħdem mal-liċenzi.
b'xej. Mal-liċenzji ta' Mal-liċenzji ta' sewqan, meta konna bidilna kienu bidlu l-indus tiftakarhom il-plates kienu letter waħda u erba' numri hija. U jien kont f'dik iċ-change. Konna minn ħafna overtime u hekk, konna grupp ħelu ta' konna grupp żgħażagħ. Imma jiena dak iż ma kontx fulfill u mmur xej literally nqum fis-7 immur ix-xogħol, nagħmel overtime sa 8, immur id-dar u nerġa' norqod l-oppost tal-jien illum. 7 snin ta' ngħidlek. U tfal jgħidu li mamma ma tħoss li għamil 7 snin jisek xej u l-lanna qarralla mfittex bl-ħajra ta' xej ma kont. Ma kelli ħajra l-xej. Hemmhekk ma kelli xan. Imma ġieli kont immur niftakar nitnej fil-ħodu digra, jina lif ma konniħu ta' falfej, għax konnejt jek niħu lif, ħan nidra u ħan sibat għal biex nerġa' mura x-xogħol, għax tant kon, daqsekon. Imma jien ngħidilhom daw kalmuni dak is-7 snin, għax jiena qatt ma rid nerġa' mhux mmur mal-gvern tal-lum mal-gvern hemm ħafna jobs mhux dik qed ngħid li jiena nkun fulfilled. Li kollok il-ġurnata tiegħek. Li nkun looking forward għal xi ħaġa, mill-7 snin minn ħajti ma kont looking forward għal xejn. Tbagħti minnhom inti Monday Blues. Issa le. Issa le. Issa xej. Issa xej, ma dak iż-żmien hekk kont. Ommi ma jasal il-ġimgħa ngħidlek qaslif ma konnieħu għax konni mela jekk nieħu lif kien ikolli l-ġimgħa sibtu ħara mbagħad it-tlieta kemm insibha biex laqassik xejn ma konnieħu jien. Imma l-ħadd flaxija kien ikun terrur le għax l-għada tetmur. Eżatt. Jiena għex ta' dik naf xi ġifieri. Naf xi ġifieri u naf xi ġifieri l-tibża tagħmel pass. Għax issa jiena self-employed, dej kifetlek jien dejjem irrid nerġa' nibda naqla biex naqla l-paga. Mhux easy, speċjalment jekk xorta hemm ansjetà fiha dik. Żgur, il-laħwa kellimni fis-sajf. Ma Kierkegaard jgħid, Kierkegaard jgħid, l-ansjetà hija l-isturbament li jġib miegħu il-ħelsien, xi ħaġa hekk. Li hija healthy wkoll u ovvja, għax inti f'ċertu panic modes jiena nkun productive iktar. Fimt? Ekku, ovvjament. Fil-COVID meta bedaw jaqgħu l-sponsors kollha u kont ħaniġi bla paga xejn, fimt? Rajt x'għamilt biex ivvintajt.